Nilqakom għall-ewwel episodju tas-sena tal-Late Night Show. Jiena James Ryder u għavolja għadna qasaddejna l-ewwel xahar, il-gżira diġà qed ittina stejjer li jivvarjaw minn naddafa robotiċi għal skills cards għal ħaddiema tal-ospitalità. U tista' tkun ċert li maħniex neqsin mid-drogi u l-erf tal-medja soċjali. Tlaqna! Ladies and gentlemen, welcome to the Late Night Show with your host, James Ryder. Malta ħadet pass il-qoddim lejn il-futur hekk kif żvelaw li flotta ġdida ta' naddafa robotiċi li daqsa naraw madwar il-pajjiż iżommu l-indafa. U waqt li aħna nistgħu napprezzaw l-inizjattiva, m'hemm l-ebda ammont ta' robots li jistgħu ilaħqu mal-kultura tal-indafa Maltija. Mod kif nistgħu nevitaw dil problema hija li nagħtu robots vuċi ta' kummenti aggressivi li Maltija biss jista' jkollha. Il-għaddisa xi ħmiċ hawnhekk, issa stenna x'għamillek xi jasal id-dar missierek. Tista' serraħ rasek ukoll li dan il-povru robot sa jiġi vandalizzat iktar minn latrina pubbliku. Nagħti 3 xhur qabel ma naraw robot ifarfar Main Road wara grupp ta' żgħażagħ iżanżlula kuruna tal-qalet. Importanti wkoll li r-robot ikunu programmat bl-etika tal-ħaddiema Maltin. Dan ifisser li wara ftit xhur ir-robot sa jaqgħad union ma' toaster u jqatta' nofs is-sena fuq strike. Nimmaġina wkoll li fejn se jitqet ir-robot tkun deċiżjoni importanti meta tqis li kull lokalità għandha l-perikli tagħha. Jekk ir-robot jitqed San Ġiljan sa jinstab f'gad bil-kondoms użati u fl-ixkur vojt Jack Daniels fl-exhaust pipe. Jekk jitqed ta' Sliema, ir-robot sa jirritorna mimli ġrieden u jitkellem bil-Bulgaru. U jekk jitqed Valletta, il-gvern ikollhom skuża kull darba li tisparixxi l-memorial ta' Daphne. Nisperaw li daw ir-robots ikunu jistgħu jnattfu l-pajjiż minn affarijiet bħal trab tal-bini, fdalijiet tas-sigaretti u supporters tal-Intel. Apparti minn hekk ma nafux kemm se jkun aggressiv dan ir-robot. Tista' timmaġina tħalli ħara tal-kelb fit-triq fil-5 ta' filgħodu u tara l-R2D ġejja lik bil-rankatura. U waqt li qed nitkellmu dwar il-klip se nieħdu wafqa żgħira biex norukom l-aħħar praspura mill-aħħar episodju ta' Taħt Bla Taxxa. Illum ġejna ġewwa l-belt biex nagħmlu prank fuq in-nies. Ħanejdu l dak il-persuna biex iżomm minna l dal-kelb sakemm immorru aħna t-toilet. Però lura ħajkun hemm bniedem ieħor li jiġbor il dal-kelb. Tajt se jindunaw? Il-kelb fejn wa? Tassew il-kelb fejn? Hold my dog to go. Press. Thank you very much. Thank you. Bane. Thank you, I'm coming. Nice, all right. Thank you, man. Cheers, man. Thanks, man. Thank you, man. Oh! Jekk tridu taraw iktar, segwu lil Cannabis. Issa li bdejna sena ġdida, tista' tkun ċert li l-sponsor tagħna Minux se jibdew is-sena b'tomit ġodda li jolqtu l-għajnej daqskemm jolqtu l-aptit għall-itjeb deżerti li tista' toffri Malta. Apple Crumble, Raspberry Panna Cotta u Hazelnut Eclair. X'ma jaqbdekx l-aptit. Minux! Unkomplu. Sa dan it-tant il-ħaddiema umani sa jaffaċċjaw sfida akbar biex jaħdmu fil-qasam tal-ospitalità. Hekk kif il-gvern żvela skills card li kull ħaddiem se jkollu jikseb sabiex jiġi approvat biex jaħdem. Ċittadini ta' pajjiżi terzi se jkunu l-ewwel li se jiġu bżonna qabel il-ħaddiema Maltin u mill-Unjoni Ewropea. Biex tagħmluha ċara, biex takkwista din l-skills card ħaddiema ġej minn barra l-Unjoni Ewropea se jkollhom jieħdu kors ta' 450 euro, iħallsu 300 euro għal permit u qabel ma jieħdu l-aħħar test jekk tiġ diġà jkunu fil-Gżejjer Maltin bl-impjieg jinstednihom. Dan barra li jridu ħallsu t-titjiriet u l-akkomodazzjoni qabel jaraw jekk jistgħux jaħdmu hawnhekk. U jekk ifallu, ikunu mhux biss nefqu għallu faż-żoq imma anke ħinhom. Dan qisni kieku kelli nħallas prostituta li kull ma tagħmel tixxuttjak il-barra bla ma tiklura ħwejjeġ. Issa mhux biss dan se jiskoraġġixxi l-ħaddiema barranin milli jaħdmu Malta, imma dan ifisser ukoll li min ħaddem se jkun qed jaffaċċja spejjeż ogħla biex idaħħal ħaddiema ġodda. Għat-teqret għax tal-bot ma fenx bil-Malti? Għalax ħadd issa hu goston fuq 3 euro fuq pastizz. Barra minn hekk, min se jieħu dil-battika ta' kollha biex isir waiter? Taħseb li xefs barranin ħajoqogħdulhom jieħdu dal-kors? Taħseb li Gino da Campo sa jiġi mkeċċi mir-ristoranti hawn stess għax ma jafx jgħid il-frażi illum għandna l-qajnit? U jekk se nisfurzaw il-ħaddiema barranin biex jitalmu kif jitkellmu bil-Malti, għala bdejna bil-restaurants u mhux bl-istarijiet. Daw xi prioritajiet huma. Huwa tassew aktar importanti li ħaddiem barrani jifhem il-frażi Coke Zero jekk jogħġbok mill-frażi Bonġu kif int qed imbul id-demm. Raġel għadu kif ġie arrestat meta nqabad iwassal kilo ħaxixa minn pulizija undercover. U onestament dan raġel kien naqra ignorant. Missunduna li l-postier kien undercover meta ħabbat il-bib flok żerzaqlu miss delivery sheet
u kompla fi triqtu. Da boħra kienet tiġi ħaħjar kieku minn flokojda 500 pinnola tal-ecstasy. Fil-waqt nħarsu lej websites pal Times of Malta, Malta Today u Lovin għal ġrajiet ta' kuljum, fil-verità huma dawk il-pages fuq Facebook li jagħtuna l-aktar updates ta' x'qed jiġri f'pajjiżna kif ukoll x'qed jaħsbu n-nies. Dax-xahar il-page popolari Malta Diżastru Totali saqsiet il-mistoqsija x'qed iwassal iż-żieda fil-mart ta' żmess sesswalment. Għal dawk li ma jafux Malta għandha waħda mill-ogħla rati ta' STDs fl-Unjoni Ewropea. Madwar 25% biss ta' residenti Maltin jużaw il-kondoms. Imma n-nies fuq din il-post fuq Facebook kellhom teoriji oħrajn. U fost il fuq minn 200 komment, l-isbaħ kommenti kienu tort ta' min mela Malta bil-ħmiċ. Nazzjon mingħajr Alla, il-ħmiċ tan-nisa li hawn. Multicultures u l-isbaħ komment fost il-200 kien sess. Nistgħu dejjem nitteorizzaw li forsi r-raġuni għal dan kollu huwa minħabba li l-istorja Maltija hija mżewqa b'repressjoni sesswali. U flok nedukaw iż-żgħażagħ kif jibqgħu siguri fil-ħajja sesswali tagħhom, inkunu tal-ewwel biex ngħajruhom, nsejħulhom ħab u ngħidulhom li kull xenqa sesswali li jħossu huwa xogħol ix-xitan. Inkella nistgħu wkoll ninjoraw il-problema u nwaħħluha fil-barranin. Avolja Malta kellha waħda mill-ogħla rati ta' tqala fost l-adolescenti fl-Ewropa sew qabel l-influss tal-ħaddiema barranin. U għal dawk li jkomplu jinsistu li reliġjon u l-astinenza huma l-aqwa kontraċettiv, intom ir-raġuni il għala għandna nanniet li għadhom qasal u 30. Imma sa kemm nixelu x-xema twila u ħamra ta' Padre Pio u ngħidu n-nies iżommu saqajhom magħluqin, il-kunxess se tħallina noqgħdu sew bil-lejl. Fil-ġimgħat li għaddew, Scott ta' Bulletproof ħabbar li t-tir tiegħu għal Project 360 huwa li jsir boxer professjonali sal-aħħar tas-sena. Fost ħafna li jixtiequlu l-aqwa xorti, inkluż jien, oħrajn iddubitaw l-abilitajiet tiegħu. Pa' champion lokali Super Steve Martin li daħal bruħu ġismu f'dibattita online. U wasal bi sfida lil Scott biex jurih li forsi huwa bulletproof imma fistproof mhuwiex. Tant qam rebos online li Scott ilu jaqla ġo fih dawn l-aħħar ġimagħtej u wis probabbli ħajkompli jaqla ġo fih għal 3 minuti iżjed kontra Super Steve. Ma rridx ngħid li hija impossibbli, però dan huwa l-ekwivalenti ta' jekk jien inħabbar li pallum sena ħansir wim qabel ma nċempel il-Nila ġus u ngħidlu waaw bażwi ħanaqbeż ġol baħar narak Sydney u jekk tuża s-Suez Kanal tkun li Sejjer Tom tajt nifsek titla t-taraċ. hija tkunx li Naħseb li għal Project 360 li jmiss, Scott ħaj jiffoka fuq kif jista' jimxi normali u għalmet biċċa ħassa. Pal-anzjan jaqsam triq għal domoro, ir-realtà malajr toqtok. Imma kif jgħidu bl-Ingliż, shoot for the stars, aim for the moon. U naħseb bl-ammont ta' stilel li ħajkun iduru madwar rasu, Scott ħajkollu lejf xiex jimmira. U nilet tinkelmek bis-serjetà fuq dik l-sfida. Ejja, stroke like a butterfly, sting like a jellyfish. Dax-xahar l-sponsor tagħna Pop sa jintroduċina ma' wieħed mill-aqwa birer li joffru. U llum sa nkunu qed nixorbu Tiny Rebel 505. Aller, wieħosra kemm il-impajla. Pop! Unkomplu. Il-Prim Ministru tal-aħħar qed jaħsibha jekk għandu xejn ġejġib lura Rozjan Kotajjar u Justin Caruana. L-itnejn ġew sfurzati biex jieħdu pass lura ħabba allegazzjonijiet serji ta' korruzzjoni. Isu qed jipprova jerġa' jaqqat il-banda. L-unika problema hi li jeħtieġ jistenna Conrad Mizzi u Keith Kembri jispiċċaw is-solo projects. Meta tkellem fuq Rozjan, qabela kien burdata kemm xejn melodrammatika, hekk kif sostna li Kotajjar ħalset prezz kbir u soffrit Ultra Capital Punishment. Ultra Capital Punishment xi tfisser eżatt? Tiġi maqtulhom mbagħad użat bħala arbru tal-ġostra? Żied ukoll li kienet jaħsibha għandu xi ġibha lura għax ġabet ruħha sew. Palli kieku kienet tifla fin-Naughty Corner, li fil-Naughty Corner missa kienet kojdin. Fost dan kollu ejjew nżommu moment ta' silenzju għal Aaron Farrugia li tafawh il-barra waqt ir-reshuffle tal-kabinet. Tassew li Farrugia għamel l-iżbalji tiegħu stess, però l-akbar difett tiegħu li ma kienx korrot biżejjed għal Robert Abela. Min naħa l-oħra, l-ex Ministru tat Trasport issa għandu aktar ħin biex jagħmel dak li jħobb. Jgħaddi minn fuq l-e-scooters fuq GTA 6. U fl-aħħar għandna nistennew biex jitħabbar kandidat ġdid tal-President. Imma flok sempliċement nagħtu dan l-wall lil min jiġi, aħna tal-Late Night Show nħossu li dan it-titolu jeħtieġ jiġi miksub minn xi ħadd li jixtaqlu. Hekk kif l-istaff tal-catering iridu jaqbżu minn koċ ċriki biex jaħdmu f'restorant tal-paga minima, mela mista jkollna l-istess skill card ukoll għall-President. L-ewwel nett mexxej tajjeb jeħtieġ juri li hu b'saħħtu. U m'hemmx wirja tas-saħħa aħjar minn 3 rounds during tal-boxing ma' Super Steve Martin. Wara sena. It-tieni jeħtieġ li l-kandidat juri ċertu tenaċità u m'hemm xejn aktar tenaċi mir-ritorn għall-politika wara diżenji bla qatt. U finalment jeħtieġ li l-President il-ġdid ikun persuna ta' stoffa jekk se jkollu fidu l-Malta. U ma nistgħux naħsbu f'mod aħjar biex jixed dan billi nġeluh jibla l-ammonti ta' kokaina u ecstasy rekomendati bħala limiti legali ġodda u naraw jekk jibqa' xi ferfer. U jekk ħadd ma jilħaq dan il-livell u kollox ifalli, bħala President li jmiss nistgħu nitfgħu robot.
U dak kien l-episodju tal-lum, grazzi tal-li segwejtu, fakrukom li l-episodju kien miġub lilkom grazzi l-Menux u Pop. Grazzi ħafna tal-li rajtu dal-episodju, narakom id-darba li jmiss, il-lejli tajjeb u ħudu ħsieb.